Ministru ieħor skomdu għall-aħħar. Ma jafx se jaqbad u jieġeb meta mistoqsi dwar dak kollu li ħareġ dwar id-deputat Rozien Kutajar, illi minkejja dak kollu li sirna nafu dwarha fl-aħħar jiem, Roberta Bela għadu s'issa jipproteġija. Mistoqsi jekk hux komdu b'Rozien Kutajar miegħu fil-grupp parlamentari, il-Ministru Michael Falzon idher kompletament skomdu, tant li baqa' jirrifjuta li jwieġeb imqal mistoqsija waħda li waħda milli għamilnielu. Assolutament m'għandix inżid ma' dak li diġà ntqal. Tinsaqsi lilek personalment mhux qalu l-oħrajn. Jiena qed nirrispondi jien personalment ma' ħadd jirrispondi għalija, m'għandix assolutament x'inżid. Ġi komdu ma bija ħdejk. M'għandix x'inżid issa. Taħdewwa l-klimi. Le, m'għandix x'inżid fuq dak li diġà ntqal fuq dak l-episodju. Kien hemm allegazzjoni, imma ġra allegazzjoni li int possibilment tħanżirt b'xi mod jew ieħor. Kif tista' ma twieġebx? Naħseb illi bħala media ċertu kliem naħseb ukoll intkom ma tkunx tużawh bħalma m'għandux jintuża ċertu kliem anke fuq dak li jitla' jew li jingħad fil-Parlament. Il-kelma tħanżirt naħseb illi hija kelma li ma tagħmilx ġieħ bielkom bħala ġurnalisti. Nerġa' ngħidlek fuq il-każ innifsu m'għandix assolutament x'inżid. Grazzi. Ment wieħed minnhom dan li semmew. Nerġa' ngħidlek m'għandix inżid, Sinjorina. Kumplament ġurnata tajba. Tikkonferma li int komdu? Komdu iva jew le? M'għandix inżid, il-ħames darba li rispondejtek, issa jekk trid tagħmel risposta li hija inti. Tajjeb, m'għandix inżid assolutament xejn. Thank you. Rozien Kutajar iddiskrivit il-Kabinett Laburista bħala wieħed li qed jitħanżer. Bil-Ministru Michael Falzon fl-ebda mument ma ċanfar il-kliem użat mill-kollega tiegħu. U minflok dan wara fuq il-medja fejn insista li l-ġurnalisti m'għandhomx jużaw dan id-diskors.